40 sena ilu nħazdet il-ħajja ta' tfajla ta' 15 sena. Il-witxu Roxxan u Zazuħ ta' Kerin imbidel fid-dmija wara li fetħet il-pakket imgeżwer f'karti tal-miliet. Dak il-pakket li biddel il-ħajja tal-familja tal-professur Edwin Gregg mill-lejla għal nar. F'deċiżjoni li kienet tagħti l-Qorti Kostituzzjonali kien ġie dikjarat li l-qtil makabru ta' Kerin Gregg kien wieħed politiku. Missier Kerin, Edwin Gregg, kien qal hekk wara d-deċiżjoni tal-qorti. Tina l-flus li tani il-gvern immaterjali. Il-mottiv dejjem kien medico political waqt l-istrajk tat-tobba. Il-gvern kien ġie ordnat jagħti kumpens ta' ftit aktar minn 400,000 euro lill-familja ta' Kerin Gregg. Dan wara li oriġinarjament il-gvern nazzjonalista kien appella mis-sentenza. Dan kollu mhex appari passu mal-iskossi li kien hemm fl-investigazzjonijiet mill-awtoritajiet fil-bidu ta' snin design. Dwar dan jista' jixhed l-espert forensiku Anthony Abela Medici li qal hekk f'intervista li saret minn dan l-istazzjon sentejn ilu. Fin 1994 kelli ħafna problemi mal-amministrazzjoni ta' dak iż-żmien mill-att forensiku. Saħan sitra fin 92 kienu neħew li anka driver u kienu kolli noqot mur il-qorti bil-edin edha kiena fil-gazzetti kienu kolli noqot mur il-qorti bil-esebiti fideja nimxija mid-depa u sal-qorti u l-ura firi kienem dal-problemi kolla. Il-kas kien seħħa l-ħabta ta' nofsinhar meta fir-residenza tagħhom San Juan il-familja Gregg irċevew bil-posta pakkett imgeżwer f'karti tal-miliet. Entużjasta l-aħħar fi żminijiet ta' festi, Kerin ħasbet li l-pakket kien rigal u malli fetħitu seħħet splużjoni li qatlet ta' ftit ta' sigħat wara. Huwa Kevin li kien qrib tagħha sa faferut minn biċċiet tal-metall li kienu fil-bomba. Kien qtil b'mottiv politiku minħabba li t-tabib Gregg baqa' jaqdid mirijiet tiegħu bħala tabib pubbliku anke kien għaddej strajk tat-tobba f'pajjiżna. Dakinhar ta' din it-traġedja, it-tabib Paolo Ketkuti Karwana li wkoll baqa' jaħdem waqt l-strajk irċieva pakkett identiku bil-bomba li iżda ma ħadiġ. Fil-waqt li 40 sena wara nibqgħu nfakru l-memorja ta' Kerin Gregg li nqatlet innoċentament, għall-familja Gregg dan jibqa' żmien diffiċli li fih hija tibqa' ċana għall-ġustizzja.